Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li tiħares il-qoddim li fi żmien li ġej jasal biqbil mal-Oppożizzjoni fil-ħatra ta' Ombudsman ġdid u anke ta' Kommissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Dr. Abela qal dan f'intervista pubblikata fis-Sunday Times. Għatiridu nikkonkludu Kummissarju għal-ħarsin tal-Standards mal-Oppożizzjoni, l-Ombudsman qegħdin nistanħabba stadju avvanzat ħafna naslu. Meta kien anke mistoqsi dwar il-ħatra ta' President tar-Repubblika fl-2024, il-Prim Ministru qal li din il-ħatra se tkun biż-żewġ terzi wara l-Prim Ministru reħal poter min idu. Qal ukoll li għal din il-kariga irid ikun hemm xi ħadd li jaqgħad lill-pajjiż. Mistoqsi dwar l-eks Prim Ministru u eks-kap tal-Partit Nazzjonalista Lorez Gonzi, Dr. Abela kien ċar u qal li dan mhuwiex figura li jaqgħad lill-pajjiż. Tikkonsidra tagħmel il-Lorez Gonzi President? Mhux bniedem li jaqgħad il-pajjiż żgur. F'dan il-kuntest semma kif huwa ma jaqbilx li eks-Prim Ministru jew eks-kap ta' partit politiku għandu jokkupa l-kariga ta' President ta' Malta bħalma kien ġara fil-każ ta' Feni Kadami. Persuna illi tokkupa l-kariga ta' President tar-Repubblika tkun persuna li taqqat il-pajjiż. Issa jekk tgħidli għażla kif kienet dik ta' Feni Kadami kienet waħda illi jaqdet il-pajjiż, ngħidlek illi fi żgur ma nistax naqbel miegħha. Dwar ħatrit differenti, il-Prim Ministru rimarka li għandna nkunu aktar sensibbli u fakkar kif huwa wasal fuq diversi ħatriet b'kunsens unanimu fosthom fil-ħatra ta' Prim Imħallef. Qal li lin minn l-għażla li fadlilha daqsena u nofs oħra bħala Prim Ministru tal-pajjiż jinsab iffukat kompletament fuq l-isfidi kurrenti biex il-Gvern ikompli jgħin u jsostni lin-nies.